Minkejja li Għawdex qed jibqa' jżid fil-popolarità fost it-turisti li huma kruċjali għall-ekonomija Awċija, hemm bżonn li jsir ħafna xogħol sabiex Għawdex jibqa' distint bħala żona turistika ta' kwalità. B'hekk l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu ta' Għawdex ħarġet bat ta' proposti għall-baġit tal-2026. Dawn il-proposti qasmuhom f'5 temi: il-konnettività, it-turiżmu, l-ambjent, il-promozzjoni tad-destinazzjoni u r-riżorsi umani. Fir-rigward tal-konnettività, l-Assoċjazzjoni semmiet il-bżonn li jissaħħaħ is-servizz tal-fast ferry kif ukoll in-Nikolaws jitneħħa u minfloku jkun hemm vapur elettriku li jkun aċċessibbli għal wheelchairs. Fost proposti oħrajn huma semmew ukoll il-bżonn ta' investiment fil-mol tan-nofsinhar. Il-GTA għamlet ta' proposti biex jattrattaw aktar persuni fis-setturi tad-diving u l-agrituriżmu. Huma proponew ukoll it-taxxa applikabbli fuq it-teatri, kunċerti, mużewijiet u eżibizzjonijiet għandha titnaqqas minn 18% għal 7%. Il-proposti tal-Assoċjazzjoni rigward l-ambjent inkludew il-bżonn ta' awtorità tal-ippjanar għal Għawdex li tinħoloq inċentiva fiskali biex tħeġġeġ ir-restawru l-konservazzjoni ta' proprjetajiet tradizzjonali fost proposti oħrajn. Bil-GTA titkellem mill-ġdid fuq il-ħtieġa tal-awtonomija reġjonali. Sabiex jippromuovu d-destinazzjoni huma qed jipproponu li l-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni f'Għawdex jingħataw għajnuna finanzjarja u teknika ħalli jkunu jistgħu jiġu konsidrati sostenibbli. Il-GTA trid li l-ħaddiema barranin jingħataw kors tal-Malti u l-Ingliż kif ukoll tal-istorja, il-kultura u l-liġijiet tal-Gżejjer Maltin. Huma qed jipproponu wkoll li l-istudenti lokali jingħataw grants tal-li jażlu jaħdmu fil-weekends jew waqt il-vaganzi tagħhom fi stabbilimenti turistiċi f'Għawdex. Huma sostnew ukoll li hemm bżonn isiru korsijiet magħmulin apposta għal bżonnijiet turistiċi.